Il-bastiment abbandonat li kellu fuqu 360 immigranti irregolari iddaħħal fil-port Taljan ta' Corigliano Calabro. Il-Bastiment Ezadeen ddaħħal fil-port Taljan ftit qabel il-11 tal-ġimgħa filgħaxija. Huwa mifhum li l-magni ta' dan il-bastiment illi huwa reġistrat fi Sierra Leone ma baqgħux jaħdmu u għalhekk spiċċa wieqaf bejn sema u ilma fil-Baħar Mediterran. L-alarm tqajjem b'telefonata minn fuq il-bastiment li saret minn waħda mill-immigranti tajjat li deħlin fil-kosta Taljana filwaqt li jinsabu mingħajr ekwipaġġ. Wara li tniżlu fl-Italja rriżulta li dawk abort kienu kollha ġejjin mis-Sirja fejn kellhom jittieħdu lejn diversi partijiet tal-Italja permezz ta' coach. L-istat ta' saħħa tal-persuni kien jidher wieħed stabbli minkejja li jagħmlu diversi ġranet waqfin fil-baħar. Lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet ma' 800 immigrant kienu salvati minn fuq bastiment ieħor illi wkoll spiċċa abbandonat mill-membri tal-ekwipaġġ. Kelliema għal Frontex qalet li dawn l-immigranti huma vittmi ta' dik li sejħet bħala rotta alternattiva biex jiġu traffikati persuni b'mod illegali. Ħafna minn dawn il-vjaġġi qed jitilqu mit-Turkija, iżda rapporti qegħdin jgħidu li l-Bastiment Ezadeen telaq minn Ċipru.